Et jorbu l'elezzjoni tal-Parlament Ewropew u kif ma sistaxxon qos għamu d-dibattiti dwar kif dawn għandhom jiġu organizzati bħal f'liema dati, b'liema metodu. X'għandha tkun it-tifsira tagħhom. Dwar id-data meta jinżammu l-elezzjonijiet ma tantx tqajmu kontroversi. Jidher li kulħadd risaq għalfehma li l-aħħar terz tax-xahar ta' Mejju 2019 jagħmel sens. Il-komplikazzjoni li tqanqlet ġejja mit-tluq ta' Renjunit mill-Unjoni Ewropea dal-pajjiż kellu numru sostanzjali ta' siġijiet li jinqasmu l-aktar bejn il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi, il-grupp tal-Konservattivi u tal-Partit Indipendista fej poġġew Nigel Farage u sħabu. X'għandu jiġri mis-siġijiet ta' Renjunit? Għandhom jitħassru mill-kont tal-Parlament Ewropew? Jew għandhom jinżammu u jitqasmu skont arranġamenti ġodda? Isibu ċerti pajjiżi li jħossu uħud bi raġuna li għandhom siġġijiet anqas fil-Parlament milli suppost ikollhom bil-kejl tal-popolazzjoni tagħhom. Hemm pajjiżi oħra barra l-Unjoni li ilhom jippuntaw biex isiru membri. Dwar tal-aħħar għamil ħsieb li għandhom jinżammulhom siġġijiet lesti fil-Parlament biex ikunu tagħhom meta u jekk isiru membri. Fuq dimnet f'dal-kalkolu nsibu lill-pajjiżi tal-Punent tal-Balkani. Imbagħad terġa' kien hemm il-proposta ta' ħolqien ta' siġġijiet jekk imsejħa transnazzjonali. Jiġifieri ta' deputati li jitellgħu minn kostitwenzi Ewropej mifruxa mal-Unjoni li jkunu jkopru pajjiżi jew partit minn pajjiżi separati. Beckett qal: il-popli jitalmu jaħsbu fl-Unjoni Ewropea tassew bħala għaqda bejn il-ġnus differenti tal-kontinent. Il-Parlament Ewropew kellu riżoluzzjoni quddiemu dwar il-biċċa kollha. Għaddew il-proposti dwar it-titjib tal-qagħda f'siġġijiet ta' diversi pajjiżi u dwar li siġġijiet oħra jinżammu vojta bil-lest għal meta jidħlu membri ġodda fl-Unjoni. Imma il-proposta għal siġġijiet transnazzjonali ġiet miċħuda. Fil-Ġermanja, il-partiti fl-Alleanza Konservattiva ta' Merkel, il-CDU u CSU, kien ilhom il-ġimgħat jinnegozjaw mas-soċjalisti tal-SPD mmexxija mill-eks President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz biex iwaqfu koalizzjoni kbira. Koalizzjoni kbira ta' gvern msejħa GROKO. L-ewwel waslu għal ftehim preliminari li kellu jgħaddi mill-Konferenza Ġenerali tas-Soċjalisti. Dan seħħ b'vot mhux daqstant tajjeb ta' anqas minn 55% tad-delegati favur. Imbagħad komplew in-negozjati li waslu għal ftehim definittiv. Fih iddaħlu ħafna mill-punti li kienu ilhom jisqu fuqhom is-Soċjalisti fosthom dwar politika Ewropea li tkun aktar attiva u anqas marbuta mal-awsterità. Minn ufim il-Kummissjoni Ewropea fi Brussell u minn kapitali oħra ħarġu messaġġi ta' sodisfazzjon dwar dan. Imma sadattant fil-pajjiż innifsu qam kjas dwar kif biex tibqa' fil-poter. Il-Kanċellier Merkel kien iċċedi twisq. Il-midja Ġermaniża fet titilha dwar kif Merkel kienet qablet li tibqa' tmexxi fi gvern tas-Soċjalisti li kienu se jingħataw tliet postijiet ministerjali tal-akbar importanza. Affarijiet barranin, finanzi u xogħol u servizzi soċjali. Xorta waħda min-naħa l-oħra għalla taħwid kbir fost is-Soċjalisti. Meta tħabbar il-ftehim intqal ukoll li Martin Schulz kien se jsir Ministru tal-Affarijiet Barranin u li se jitlaq mill-mexxej tal-partit biex il-post tieħdu Andrea Nachles li tmexxi l-grupp parlamentari tas-Soċjalisti fil-Parlament Ġermaniż. Għamet kontroversja dwar kif Schulz sa ftit ta' xhur qabel kien iddikjara li qatt mhu se jservi bħala Ministru f'kabinett immexxi minn Merkel u issa mela kliemu. Biex ma jħallix il-kontroversja tibdel id-dibattitu dwar il-ftehim ta' koalizzjoni bejn konservattivi u soċjalisti u jagħmilha dibattitu dwar il-personalitajiet ma jħallix li l-ħaġa tiġri. Schulz iddikjara li se jirtira milli jservi bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin.